Il-Gvern Malti ngħata raġun mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea dwar każ marbut ma' tnaqqis mill-pensjonijiet tas-servizzi Ingliżi. Kienet il-Kummissjoni Ewropea li resqet il-Malta quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja fl-10 ta' Jannar 2014. Dan wara proċeduri l-Kummissjoni Ewropea kienet bdiet 4 snin qabel, propju f'Jannar tal-2010. Eluf ta' Maltin li servew fis-servizzi Ingliżi kienu ilhom snin jirreżistu qtuħ mill-pensjoni mill-Gvern. U saħansitra opinjoni formali tal-Avukat Ġenerali tal-Qorti Ewropea li ngħatat f'Novembru li għadda qalet li dan jikser regoli tal-Unjoni Ewropea. Iżda l-imħalfin tal-Qorti Ewropea ħasbuha xort oħra. Il-Qorti Ewropea qalet li l-pensjonijiet tas-servizzi Ingliżi mhumiex parti mis-sistema tas-sigurtà tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk ċaħdet it-talba ta' 3 ċittadini Maltin li kienet sostnuta mir-Repubblika tal-Awstrija, ir-Renju Unit u l-Irlanda ta' fuq. Intant kien fl-1997 meta kien beda proċess li bih jiġkien l-ammont ta' pensjoni tas-servizz li jitnaqqas mill-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Proċess li permezz tiegħu eluf ta' pensjonanti tas-servizz gawdew minn rati sostanzjalment ogħla fil-pensjoni tas-sigurtà soċjali tagħhom tu daw l-aħħar kważi 20 sena.